il-Malaq, in-Nuffiet u l-Sejjen huma 3 postijiet fost il-ħafna fil-Qrendi li ma tantx huma mimsusa u ma tantx nafu dwarhom. Aħna ta' One News ġejna hawnhekk biex naraw il-ġmiel li għandna f'pajjiżna. Ħafna nies jafu marru l-ħnejja magħrufa bħala l-Blue Grotto, imma ftit huma dawk li jinżlu wiet iż-żurriq u jduru biex jaraw l-ambjent mhux mimsus li hemm mal-kosta ta' taħt it-tempji ta' Ħaġar-Qim u l-Imnajdra. F'jum mill-isbaħ b'xemx tiżreġ u baħar ċar, tlajna fuq il-fregatina ta' Michael Camilleri li ħadna l din id-dawra mhux tas-soltu. Hawnhekk stajna naraw b'mod ċar is-saffi tal-blat, il-qawwi ta' taħt u ta' fuq, it-tafal, il-franka u l-ġebla s-safra. Rajna wkoll passaġġ ta' ħamrija li jingħad li hija xmara li kienet tgħaddi mill-blat. Barra minn hekk insibu diversi daħliet u għerien kollha kemm huma naturali. Minħabba rwiefen qawwija li laqtu għadhom jolqtu l-akwati l-iktar mixlokku minn nofsinhar, tul il-kosta jkun hawn mewġ qawwi. Dawn iż-żewġ elementi qed iħallu l-marka tagħhom fuq dan ix-xenarju, hekk kif wieħed jista' jinnota l-erożjoni kif ukoll diversi biċċiet mill-blat li ġġarraf. Ta' min isemmi kif fl-1858 fil-Malaq ma' ġenb l-Imnajdra instabet fossila tal-junfan żgħir. Barra minn hekk f'din iż-żona nstabu fossili ta' bejjem oħra, fosthom ċriefu t-poppotami kif ukoll tajr kbir tal-Priża. Fost id-daħliet u postijiet prominenti oħra li semmewlna insibu Ras Maqsum, it-Torri ta' Deredin magħruf bħala Ras Ħamrija, il-Maqluba l-Baħar, ħalq it-Tafal u tal-Gawwija. Jidher li bejn ix-xatt ta' Ras Ħamrija u Filfla hemm dik magħrufa bħala s-sikka ta' Ras Ħamrija jew Ħamrija Bank fejn jingħad li l-fond tal-baħar mhuwiex iktar minn 60 metru.